Id-deputati nazzjonalisti mhumiex qed ikunu f'pożizzjoni li jagħtu garanzija li mill-Google Group ta' Tonio Fenech li jista' sar magħruf bħala l-grupp ta' spjunaġġ ma ħarġitx informazzjoni sensittiva. Nhar it-tlieta kien id-deputat Ryan Kallus li qal li ma jistax jagħti garanzija ta' dan it-tip. U issa naqat miegħu il-Viċi Kap Nazzjonalista Mario De Marco li ma' One News qal li ma kienx preżenti għal laqat tal-grupp fid-Dar Ċentrali. Preżenti għal laqgħa fid-Dar Ċentrali ma' nies tal-Google Group? Le. Tissagura l-poplu Malti li ma ħarġet l-ebda informazzjoni sensittiva? Jekk ma nkunx parti mill-Google Group sanajta. Min-naħa tiegħu il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil qiegħed joqgħod lura ferm li jikkummenta dwar il-każ. L-istess bħalma kien jagħmel meta mistoqsi dwar x'intqal bejnu l-whistleblower fl-iskandlu Tawdex biex meta ħareġ x'intqal Busuttil spiċċa fil-kritika ta' ħafna li qalu li mhux tab xejn ma rridx jitkellem. Skużani? Kont taf bih il-Google Group? Saqs il-Gaffarena. Insistejna għal tweġiba ċara dwar is-suġġett iżda kien kollu għal xejn. Kont preżenti għal laqgħa mal-Call Group? Staqsi il-Gaffarena. Jekk instaqsi Dr. Busuttil, kont preżenti? Jiena ngħidlek staqsi il-Gaffarena. Bħal Busuttil għamlu n-numru ta' deputati nazzjonalisti oħra. Tassigura l-poplu Malti li ma ħarġet l-ebda informazzjoni sensittiva mill-Google Group? M'għandix kummenti x'intik. Kemm hawn affarijiet iktar importanti x'niddiskutu.